Zizi, kif inti? Ara baba, lesta biex issajjar? Kif int Nunu? X'qed iddoqsa bih? Fejnu tetu? Ara fejnu? Moħħok hemm b'dak il-ballun? U dan min għadda jiġri? Ġiġi kien? Kika hawn qed tbitter xi ħaġa ġdida u Meme hawn ukoll lesta għall-eżerċizzju. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna! Hello tfal! Kif intom illum? Illum ġara xi ħaġa interessanti ħafna. Kom mixi fil-kampanja, bil-kwiet, biż-żiffa fuq wiċċi u tem vera sabiħ. Insomma, kom mixi hekk, bil-kalma u nħares lejn l-art. U f'daqqa waħda rajt xi ħaġa xkejkna ħafna. Taf x'kienet? Dej nara, Zerrija. Ngħiduha flimkien. Zer-ri-ja. Zerrija. Kemm kelma sabiħa hux. Żgħira imma b'saħħitha ħafna. Għal din iż-żerrija hemm moħbija ħajja ġdida. Fjura jew pjanta jew forsi siġra kbira. Imma tafu xiex tfal? Din iż-żerrija ma tikbirx mill-lum għal-għada ta' iż-żerrija jekk tixnieħdu ħsiebha, insaqquha l-ilma, inħalluha fix-xemx u rridu ħafna paċenzja biex tarawha tinbet u tibda tikber. U tafu għala rridu ħafna paċenzja. Għax hekk ninsew insaqquha l-ilma, il-pjanta tgħidlek ejja ħej, għandilax jien. Irridu nieħdu ħsiebha u jekk nieħdu ħsiebha minn żerrija tinbet fi pjanta xkejkna. U nibqgħu nieħdu ħsiebha sakemm fl-aħħar issir siġra kbira u sabiħa. Għax l-affarijiet meta tieħu ħsiebhom jibqgħu jikbru għal tul ta' żmien. Kemm jekk huma l-ġokarelli tagħna, kemm jekk kull pett li jħobb jilgħab magħna, jew anke pjanta żgħira li tiġi minn din iż-żerrija. Zizi għandha sorpriża għal baba u Ġiġi. Se tagħtihom sfida żgħira u divertenti. Kull wieħed minnhom se jieħu vażett u ftit żerrija. L-isfida hija min se jkabbar l-isbaħ fjura. Ġiġi eċitat ħafna qed jgħid li l-fjura tiegħu se tkun l-ikbar waħda li qatrat id-dinja u se tikber malajr ħafna. Baba min-naħa l-oħra tieħu l-qasrija tagħha bil-kalma u bit-bissima. Baba taf li din mhix tellieqa u li ż-żerrija trid iż-żmien tagħha biex tinbet u tikber. Issa wasal il-ħin li jħawlu ż-żerrija tagħhom. Ejjew naraw lil baba. Qed tpoġġi ż-żerrija bil-mod fil-ħamrija. Qed tattija b'attenzjoni u qed issaqqiha ftit ilma. Eżatt biżżejjed kemm hemm bżonn. Fl-aħħar qed tpoġġi l-qasrija tagħha fuq it-tieqa fejn hemm id-dawl tax-xemx. U Ġiġi jitfa' ż-żerrija kollha f'daqqa bil-goff. U issa qed jitfa' ħafna ilma. Iżejjed ilma. Ġiġi, iż-żerrija ma tistax issaqqihom bla doċċ. Ara xadira qed jagħmel. U issa il-qasrija tiegħu qed jitlaqa' frokna mudlama tal-kamra u jitlaq jilab. Jgħaddu l-ġranet. Kull filgħodu baba tiftakar tagħti ftit ilma lill-pjanta tagħha. U llum issib sorpriża. Ara kemm kibret u kemm hi sabiħa l-pjanta ta' baba. B'ħafna attenzjoni, iż-żerrija ċkejkna inbidlet fi fjura mill-isbaħ. U l-pjanta ta' Ġiġi jinsa kompletament isaqqija. Il-ħamrija tiegħu nixfa u wiebsa u m'hemm l-ebda sinjal ta' pjanta. Zizi tispjegalu bil-mod li l-affarijiet sbieħ jeħtieġu l-ħin u l-attenzjoni biex jikbru. Żerrija waħda. ħafna żerrija.
iż-żerriegħa tiżraħħa f'qasrija. Tinbet u tikber fi pjanta. Għajdli ħrafa biżħarijiet jew bil-pras magħruq merijiet illi tibda mela darba u tispiċċa b'ton ferriet. Għajdli ħrafa qabel norqod ħalli noħlom affarijiet sbieħ. U kastelli u draguni sultan xwejja bil-bastun, is-soldati bil-kanuni jagħmlu bum bum bum. Għajdli ħrafa biżħarijiet jew bil-pras magħruq merijiet illi tibda mela darba u tispiċċa b'ton ferriħ. Għajdli ħrafa qabel norqod ħalli noħlom affarijiet sbieħ. Xi żewġ mostri f'xi foresta jew xi volpi jew iljun, is-sajjetti waqt tempesta jagħmlu bum bum bum. Għajdli ħrafa biżħarijiet jew bil-pras magħruq merijiet illi tibda mela darba u tispiċċa b'ton ferriet. Għajdli ħrafa qabel norqod ħalli noħlom affarijiet sbieħ. Għandi logħba għalikom tfal. X'għandha bżonn din il-ħaġa biex tkun kuntenta u b'saħħitha? Din il-fjura għandha ħafna għaġġ. Mela x'għandha bżonn? L-ilma jew nagħmluha ġo qasrija ġdida? L-ilma proset! U dan il-ġeru għandu ħafna ġuħ. Mela x'nagħtuh? L-ikel jew il-ktieb? L-ikel? Bravi, bravi! Ftakru tfal li dejjem għandna nieħdu ħsieb l-affarijiet li huma fdati f'idejna. Intom tieħdu ħsieb l-affarijiet tagħkom. Wara li tispiċċaw tilagħbu bil-ġugarelli, terfgħuhom lura f'posthom. Mhux hekk? Iva! Proset mela, proset! Meta nieħdu ħsieb l-affarijiet tagħna, dawn idumu aktar u nibqgħu ngawduhom għal żmien twil. Proset tfal! Narakom għall-avventura li jmiss. Ciao ciao! Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi kemm ħadna